Il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca nedit il-ballu tal-qamar ta' Wissu fil-Palazz Verdala l-ħamis filgħodu, propju xahar qabel l-avveniment, bil-flus kollha jmorru għal Community Chest Fund Foundation. Net News kellem maċ-ċermen tal-Kumitat tal-Avveniment, il-Markiż Daniel De Petri Testaferrata, fejn qalilna iktar dwar dan il-ballu. 30 sena ilu kienet marbuta propju mal-qamar ta' Wissu, mal-full moon ta' Wissu. Min forsi xi 25 sena ilu l-hawnhekk aħna dejjem ribatnija mal-ewwel nar ta' Sibt ta' Wissu kif fil-fatt se nagħmlu din is-sena wkoll. Il-Community Chest Fund taħdem għal dawk in-nies fil-bżonn biex ikollhom ħajja aħjar fis-soċjetà u b'rispett tal dan il-President ta' Malta ħeġġet biex għal sena oħra l-attendenza tkun waħda tajba filwaqt li l-ġenerożità tal-poplu Malti tissokta. L-ewwel u qabel kollox. Però wkoll il-fatt li min jiġi l-ballu jieħu gost immensament l-ewwel net bil-żbuħija tal-Palazz tal-Verdala imma wkoll bil-buskett u bil-fatt li qegħdin f'post li għandu wirt naturali mill-isbaħ. Jiena ċert illi l-ballu se jkun ta' suċċess ukoll din is-sena u nappella lil-nies kollha ta' Malta u Għawdex li jitħajru jiġu għal dan il-ballu. Dan il-ballu ilu jiġi organizzat minn żmien l-Ingliżi fejn f'dawk iż-żminijiet kien isir briss il-Malta Playing Fields Association.